Tixtieq tirbaħ 3000 euro cash? Ibatilna jew ċemplilna u nispjegawlek kif tista' tirbaħhom. Oriġinali bħali, għamilt CD, oriġinali bħali, rap il-Malti, oriġinali bħali, mitnej sal-ħadd tajjeb jew ħażin nolqot lil kulħadd. Mur ħallini u ibtalem, għax dejjaqni u ma tafx kif ħallini, muru ħallini, issa dejjaqni, jaqbillek nitlaqlem. L-imħabba ġo kisser, ħaġa l-qalbek miss, u li sejħula kiss. Waħda nejxu f'pajjiż tal-Mickey Mouse fejn ta' fuq jiġbdu l-ispadax aħna l-pupazzi rimmarċjaw. ċeklem karozzin min ġottoro imserbin ur il-ħajja tagħna il-Maltin. Di veru ma ġibitni